Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Skont analiżi li saret mis-sit internazzjonali tal-aħbarijiet Sky News, il-prezz biex jintela tank tal-petrol ta' karozza medja fl-Ingilterra jiswa sa 13 euro iżjed minn dak li qed jinbih f'Malta. Dan apparti il-fatt li tank tal-petrol fl-Ingilterra iservi ferm inqas bid-distanzi itwal ta' vjaġġi li jridu jsiru fl-istess pajjiż meta mqabbli ma' dawk f'pajjiżna. Lista ta' prezzijiet ta' distributuri ewlenin fis-suq liberalizzat Brittaniku li ppubblika s-sit tal-aħbarijiet internazzjonali turi kif attwalment il-prezz tal-litru petrol mill-pompi tal-petrol fil-pajjiż ivarjaw mill-lira u 37 ċenteżmu fl-isterlina għal-lira u 43 ċenteżmu fl-isterlina. Maqlubin għall-euro ifissru euro u 59 ċenteżmu fil-litru l-orħos prezz mill-pompi tal-kumpanija Morrisons u euro u 66 ċenteżmu fil-litru l-ola prezz li wieħed isib fil-pompi ta' Shell. Il-prezz ta' kull litru petrol f'pajjiżna jiswa euro 34 ċenteżmu grazzi għad-deċiżjoni tal-Gvern li jissussidja il-prezzijiet u ma jabbix iż-żidiet li ġabet magħha il-kriżi enerġija fuq il-familji Maltin u Għawċin. Din il-varjazzjoni kbira fil-prezzijiet fisser li 40 litru petrol għal karozza medja fl-Ingilterra jiswaw bejn 63 euro sa iżjed minn 66 euro kull darba. F'pajjiżna fejn il-prezzijiet ilhom stabbli sa mis-sajf tal-2020 jitħallas 53 euro għall-istess ammont ta' fuel għab 17 euro jew 13 euro jiddependi mill-liema kumpanija Brittanika jinxtara l-fuel. Separatament minn dan, il-Gvern fir-Renju Unit qed jippjana li jibda jobbliga lil kumpaniji privati tal-fuel biex jippubblikaw kull tibdil li jsir fil-prezzijiet tal-fuel f'mhux aktar minn nofsija bilan li jassigura prezzijiet ġusti fil-pompi. Dan il-pass diġà ittieħed is-sena li għaddiet fl-Italja fil-prezzijiet tal-fuels ukoll ivarjaw b'mod sinifikanti meta mqabbli ma' ta' pajjiżna. Ta' min ifakkar li Malta kienet l-unika pajjiż fl-Unjoni Ewropea kollha fil-prezzijiet relatati mal-enerġija ma żdidux għall-konsumatur kemm għall-familji kif ukoll għan-negozji. Minn barra jekk ma ddaħħlu lanqas xi miżuri oħrajn ta' austerità mill-Gvern imexxi mill-Prim Ministru Bertabela, anzi komplew biss jiżdiedu il-benefiċċji u l-miżuri favur diversi faxex tas-soċjetà. Bil-maqlub il-pajjiżi li imponew il-politika ta' austerità illum il-ġurnata qed ibatu mill-konsegwenzi, inkluż l-akbar piżijiet fuq il-familji u żieda fil-faqar fost oħrajn. Fl-istess ħin xorta waħda huma distakkati minn kull tkabbir ekonomiku sinifikanti li tirnexxielu jikseb pajjiżna.